Tassal konferma oħra li l-Gvern mu qed joffri ebdo soluzzjonijiet għan-negozji u l ħaddim għal qed minn minħabba l-pandemija. Sarriċ il-li sar mill kamra tal-SMI s li t-nej minn kull t-let negozi għet jibżaw li sej kolom u l-bibin tagħhom wara din is sena Dan kawza tal-impad gbir li ħalla fuqom il-Covid u l-inċertezza għet il-rizulta mill strategija li għet jadotta il-gvern ta' Robert Abela li mux ikun ċard sej iġri wara marzu. Affaċċat b'dan kollu il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri naqas mill għajt eżat xtib ta' soluzzjonijiet għandu l-Gvern għal dawn in negozji u għal-numru kbir ta' ħaddima li jimpiegaw. soluzzjoni grazie, grazie. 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 Mistoqsi minn dal istazzjon dwar il-wage supplement, Silvio Xkembri ma' ofra ebda serħan il-moħ seġi wara marzu li ġej, turija ċara tal-inċertezza li qed joħloq il-gvern stess. Danna il-wage supplements sa' marzu huwa garanti żgur, eventwalment ridun id-diskutu mhux kwissjoni kux bil-fors ħajkompli jew le. Il-probabilità li jkollok ċertu settur li wieħed irid jara li jkompli assisti, però ċertu setturi oħra mbagħad iridu niddependu skont iċ-ċirkustanzi li jkun hemm. Intant statistika li ħarġet mill u uriet li f'Settembru li għadda l-impjegati fuq bażi part-time li dan kien ix-xogħol primarju tagħhom naqsu bi kważi 10 fil-mija. Dan meta wieħed -e ikkumparah mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Ta Is-setturi li iktar intlaqtu kienu dawk tal-akkomodazzjoni u tal-ikel bitnaqisa 1415 il-post x xogħol. Fl-aħħar jiem l-NSOW ikkonfermaw koll li x-xol xogħol f'pajjiżna issa jammontaw għal kważi 13 persuna.